Fl-aħħar sigħat instabu 25 każ ġdid tal-COVID-19 bil-każijiet attivi issa huma 617. Il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar ukoll li kien hemm tnaqqis fil-pazjenti li jinsabu fl-isptar Mater Dei bl-ammont jinżel għal 21 fil-waqt li l-pazjenti rikoverati fl-ITU issa huma 3. L-ammont ta' persuni li tilfu ħajjithom kawża tal-COVID baqa' dak ta' 453 bejn il-ġimgħa u s-sibt fi 51 persuna fil-waqt li issa s-sena taw 4800 booster tal-vaċċini. Intant il-ġimgħa il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern saħaq li din il-pandemija għatet il-paroli żejjed fil-politika botta ċara u tonda għal-lingwaġġ li kien juża Robert Abela fl-ewwel xhur tal-pandemija, diskors li kellu konsegwenzi serji għaċ-ċittadini Maltin u Awċin. Id-deputat mexxej Laburista beda d-diskors tiegħu b'mod mill-aktar stramp fejn bħal dawn urid iwaqqa redikolu l-fatt li l-poplu ikun qiegħed jistenna li jkun aġġornat biċ-ċifri tal-COVID f'pajjiżna sempliċement għal kurzjetà. Insomma, biex naqtalkom il-kurzjetà ħanejdilkom in-numri tal-lum ħalli ikolkom vantaġġ li ġejtu hawnhekk minn dalgħodu. Il-pandemija ħallet impatt kbir fuq kull settur u kull sfera tal-ħajja. Net News intant għadu qed jirċievi qatt ta' domandi mingħand ġenituri, għalliema u studenti dwar il-bidu tas-sena skolastika fi minkejja li l-Gvern tal-impressjoni li fl-iskejjel kollox jinsab lest għas-sena l-ġdida jidher li l-affarijiet huma għal kollox differenti bosta tħallew fil-ama.